Wara diversi tentattivi falluti, il-Ministri tal-Finanzi tal-Unjoni Ewropea qablu fuq pakkett ta' 540 biljun euro biex jappoġġjaw l-Istati membri, kumpaniji u ħaddiema fil-kriżi li ġabet magħha l-imxija tal-coronavirus. Dan wasal wara li l-Olanda u l-Italja elbu differenzi tagħhom biex kull stat qabel dwar il-pakkett madankollu għadu mhux ċert kif se jinqasam dan l-ammont u kif se tibbenefika Malta. Dan mistenni jkun diskuss fil-jiem li ġejjin. Kollox jiddependi fuq kemm se jkun insistenti l-Gvern Malti għaliex kull pajjiż membru se jieħu l-fondi b'modi differenti. Xi fondi ser ikun qed jingħataw ukoll forma ta' self jew garanziji. Fi kliem sempliċi, kollox jiddependi mill-Gvern Malti u l-mod kif se japplika għal dawn il-fondi jew kif se juża fondi Ewropej li ma ntużawx direttament fis-saħħa u l-ekonomija ta' pajjiżna. Sissa l-Gvern għadu ma ħareġ l-ebda stqarrija biex jagħti idea kemm se jkun l-ammont jew kif se jipprova jġib l-aqwa pakkett għal Maltin u l-Awċin. Il-ftehim intlaħaq il-ħamis fil-għaxija wara sensiela intensa ta' kuntatti bilaterali li posponew il-bidu ta' telekonferenza b'aktar minn 4 sigħat. L-abbozz wara ħafna reżistenza ġie appoġġjat mill-Italja u Spanja, iż-żewġ pajjiżi l-aktar mill-quta mill-coronavirus fost l-istati membri. Il-Ġermanja u Franza appoġġjaw l-isforzi ta' medjazzjoni tal-President tal-Eurogroup Mario Centeno wara li telekonferenzi oħra li ma waslu għall-ebda ftehim ħadu madwar 16 siegħa matul il-ġurnata tal-erba'.